Is-sibt filgħaxija reġgħu lura Malta it-28 ċiklist tal-Fondazzjoni Alive. Dan wara li ħallew lil pajjiżna biex jaqtfu 1200 km minn Vienna għal Milan. Lan wara din l-isfida kien li jinġabru flus għal Fond ta' Riċerka l-Innovazzjoni u l-Iżvilupp fejn dan l-Università ta' Malta sabiex ikompli l-istudju tiegħu dwar il-kanċer. Elton Berry, ċiklist li sofra minn 3 attakki tal-qalb u poplesija, ma qatax qalbu minkejja d-diffikultajiet li għadda minnhom. Huwa qasammana l-aħbar li rnexxielu jlesti din l-isfida minkejja li primarjament pjana li qatta ġurnata biss fuq ir-rota. Mill-esperjenza li għaddejt fil-stroke li kelli qatt mhux sejna xi, imma għalmenu lesti waħda. Tkun kuntent jekk lesti waħda nlestija. Lestejt l-ewwel waħda. Fajt nibki bil-ferħ, għax n-nexxina mela. Għamilt tini ġurnata u għajt ħanibda. U bdejt naqdi f'tini ġurnata. Tielet, rabba, ħames, sitta, seba, waslet u l-assejta kollha. Dan minkejja bosta diffikultajiet, inkluż jimsħaħ ta' xita qalila. Niki Kamilleri, ċerperson tal-Fondazzjoni Alive, saħaq li minkejja d-diffikultajiet li sabu tul il-vjaġġ dan kien kollu għalan mill-isbaħ li permezz tiegħu il-qudiem ikunu jistgħu jgawdu minnu dawk bil-kanċer. Mhuwa xejn ħdej dawk li ngħid ngħid li qed jibatu n-nies bil-kanċer fl-isptarijiet tagħna Maltin. Ġifieri aħna rridu ngħidu vera mbatejna, vera minna dak kollu, u fl-aħħar mill-aħħar. Hemm in-nies li qed jibatu iktar minna u dik kieku ħarsu lejha. Sa issa nġabru aktar minn 70,000 € għal din l-isfida.